Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma' li mhux biss qed jitqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejknin fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura r-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw, poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari. Tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għamel mulej li l-fidili tiegħek jitħejjew kif jixraq għall-festi tal-Għid biex aħna li jibqa' l-bemħeġġa il-qajna li rasnu ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan niksbu minn dan it-taħriġ frott kbir fir-ruħ għal kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. Dan jgħid Sidi l-Mulej. Jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtiejiet kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu u jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi intoġobni l-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sidi l-Mulej. Mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix. Iżda mbagħad forsi jekk jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin. Ebda wieħed mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu. U minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li jkun waqa' fiha u imut. Intom tgħidu mhix sewwa l-imġiba tal-Mulej. Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhix sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-bniedem jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u isalva ruħu. Għax ikun intebbaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx.
Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-alla. Jekk taħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ flimkien? Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' Sidi il-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jien u nitolbok bil-ħniena flimkien. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek flimkien. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jien lil mulej nistenna f'ruħi f'kelmtu tittama. Tistenna ruħi lil Sidi aktar mill-assisa s-sebħ flimkien. Jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Aktar mill-assisa s-sebħ jistenna Iżrael il-mulej, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Flimkien, jekk tal-ħtijiet inti tagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej ma tidħlux fis-santna ta' smawiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx, mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tistħoq ukoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd il-ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu il-kundanna tas-Sinedriju u jekk jgħidlu iblaħ ikun ħaqqu in-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-artal u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-artal u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u mbagħad ejja tella l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fis waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx jagħtik fidej l-imħallef u l-imħallef fidej l-assis u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek minn hemm ġew ma toħroġx qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu ġabar il-kmandamenti kollha ta' Alla fi kmandament wieħed, ħobb lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. Ħobb lil għajrek bħalek innifsek. U meta għamel hekk Ġesu mhux biex il-kmandamenti jagħmilhom iktar laxki, anzi biex jagħmilhom iktar esiġenti u jmur fil-font tal-qalb tagħna. Dan hu li naraw illum fl-Evanġelju. Meta Ġesu jgħidilhom smajtu x'intqal lin-nies ta' dari la toqtolx. La toqtolx wieħed mill-kmandamenti ta' Alla. Ġesu jgħid mela jekk xi ħadd joqtol ikun ħaqqu il-kundanna. Ma mbagħad Ġesu jgħid aktar minn hekk, jgħid m'hemmx għalfejn toqtol biex tgħid għamilt ħażin, imma anki jekk inti bi kliemek tinsulenta, tweġġa' lin-nies, tagħmel il-ħsara lin-nies.
hemmhekk ukoll tkun qed tagħmel ħażin. U għalhekk naraw kif Ġesu jaqgħad flimkien ir-rispett lejn il-ħajja u lejn id-dinjità ta' kull bniedem. Aw Ġesu qegħdin jerġa' jfakkarna li toqtol huwa verament xi ħaġa ħażina. Ma toqtol kemm bid-der, kemm fil-moħħbi, kemm dak li nisimgħu bihom każijiet ta' qtil. Ma wkoll kull ħajja umana illi tiġi eliminata. Mill-ewwel mument ta' tnissil, meta l-ħajja ma tidirx minn barra meta ġewwa, dawk il-ftit ċelloli li huma ħajja umana, jekk teliminhom qed toqtol ħajja umana. U għall-kliem li jsemmi Ġesu ifakkarna fih, la toqtolx. Ma mbagħad qed jgħid ukoll fir-rispett lejn il-ħajja tirrispetta wkoll id-dinjità ta' kull bniedem. U għalhekk li inti bi kliemek jew l-azzjonijiet tiegħek ma tweġġax lill-persuna, ma tinsulintajix, ma tagħmilx ħsara, illa li inti trid tirrispetta anki d-dinjità ta' kull bniedem. Ġesu jgħid ħaġa oħra wkoll fejn juri kif il-kliem tiegħu huwa ħafna esiġenti meta isemmi kif aħna għandu jkollna qalb li taħfer. U jgħid hawnhekk jekk tkun ittella l-offerta tiegħek fuq l-artal. U hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk. Mur l-ewwel irranġa ma' ħuk. U mbagħad hija tella l-offerta tiegħek. Li llum tella l-offerta tiegħek jiġifieri tieħu sehem fl-Ewkaristija, tilha biex titqarben u tiftakar li hemm xi ħaġa f'qalbek kontra. Anzi Ġesu jgħid iktar minn hekk għax jgħid tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. U għalhekk qed jgħid għamel li tista' biex minnaħa tiegħek tkun irranġajt, tkun għamilt ħiltek biex ikun hemm ir-rikonċiljazzjoni l-għaqda mill-ġdid. Issa aħna nafu li din mhux dejjem isseħħ illa għaliex jista' jkun li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek. Int għamilt l-istajt u baqa' kontra tiegħek. Ma Ġesu qed jgħid, aħna rridu nagħmlu ħilitna fil-ħajja biex il-qalb tagħna tkun ippurifikata minn dak illi joħloq konflitt, ġlied u li jeqret l-għada. Almenu inkunu għamilna ħilitna. U li konna qalb ukoll tassew li taħfer. Irridu niftakru però illi l-maħfra hija għażla. Mhux sempliċement għax tħoss, kultant inti jista' jkun illi tara persuna li naqsitek jew li għamiltlek ħsara u ġewwa tħoss għaw ibaqbaq. Ma jfissirx illi ma ħfirx. Il-maħfra għażla tgħid minkejja dak li jiena nħoss fija, jiena rrid naħfer, jiena rrid nitlob għal min għamilli ħsara, jien ma rridx nagħmel ħsara lil min għamilli l-ħsara. Dik hija għażla u għalhekk qed jgħid Ġesu hemm ikollna tassew qalb illi tixbaħ lil tiegħu. Ejjew nitolbuh illum f'din il-quddiesa, nitolbuh li jkollna qalb mimlija mħabba li qatt ma tweġġa' jew tagħmel ħsara lil ħadd ieħor u nitolbuh li jkollna qalb mimlija maħfra li tfittex ir-rikonċiljazzjoni l-għaqda biex tassew inkunu nixbħu lilu
li huwa ta' qalb li taħfer u tagħder. Nesqu issa tal-bet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġid talina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex bi kliemna u b'minna qatt ma nagħmlu ħsara lill-oħrajn jew inweġġgħu lill-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina qalb li taħfer bħalma inti taħfer lilna l-ħtijiet tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku l-bieraħ iċċelebrajna 12 sena mill-bidu tal-pontifikat tiegħu, nitolbu l-mulej biex jagħtih l-għajnuna kollha li għandu bżonn l-għajnuna f'saħħtu u biex jaqdi l-missjoni li għaliha sejjaħlu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied għal dak kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment tal-aħħar jiem u li jilqaħħom fiħdanek u għat il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulejm li dejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina is-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek u għat-tiġid u safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jżied jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam.
tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana jento salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtina. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi qaddi tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol għaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Affrinna dubietna, bħalma naffru l-minħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jiddawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek, nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu ħalli jkollna sem mill-ġid tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Araw blima għoża ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Talla u hekk aħna tassew. Il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025. Ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le resqin leh.
noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missin tal-Eben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna waqaf magħna glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled minnek u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħafrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq ta' demm. Missirna li inti fis-smaw titqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif fis-sama jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled minnek u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi ħafrilna dubitna, ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif fis-sama jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza memlija l-mulejmiek, mekent fosta nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missirna li inti fis-semawiti taqdes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misterju ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-semawiti taqdes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna,
palma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrin ladnu bitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tadbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fismawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġufti għaj Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missil li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet minnek li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrin ladnu bitna, ħarisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik li lek inajtu, għalli aħna t-turufnati u li teva. Li lek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u ta' ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġini Marija. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-semawiti taqdes ismek tiġi saltnatek ikku li trid kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missil li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-riħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om mill-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rosarium Qaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li s-semem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.